Bdew jitqasmu l-vouchers għal min jitmal tales abbandonati. L-allokazzjoni hija ta' 350,000 euro. Bil-informazzjoni li ġabar id-Direttorat ta' Trattament Xieraq tal-Annimali bil-Kunsill Lokali jirriżulta illi fil-pajjiż hawn aktar minn 2200 persuna reġistrati bħala cat feeders. Huwa stmat li f'Malta għawdex hawn 36,000 qattus abbandonat fit-toroq. Il-vouchers jistgħu jissarfu sal-aħħar ta' Ottubru mill-Kunsilli Lokali. Ma' TVM News, id-direttur tad-Direttorat ta' Trattament Xieraq tal-Annimali, Joseph John Vella, se jaħdin l-iskema bħala waħda mill-ikbar għajnuniet li qatt ingħatat lis-settur ta' trattament xieraq tal-annimali. Wara numru ta' żidiet fil-prezzijiet tal-alf. Kif nafu il-kwistjoni fl-Ukrajina, il-kwistjoni tal-Covid, bidlu l-loġistika, kien hemm skarsezza ta' materja prima wkoll, u allura anke ta' packaging material, u allura l-alf wola. Bħala Ministeru għandna dejjem nappoġġaw daw in-nies għax-xogħol imprezzabbli li jagħmlu. Fit-tnedija tal-vouchers għal min jitmal tades, il-Ministru Anton Refolo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd ħeġġew lil dawn il-persuni biex issewwu l-tades abbandonati fil-kampanja ta' tiswija li qed jagħmel b'xejn il-Gvern. Qalu li dawn il-vouchers jikkonfermaw l-impenn tal-Gvern li ħares id-drittijiet tal-annimali u jwettaq dak li wiegħed.